Beta Entertainment Theatre Academy. Ejsa l-Merkel, hon il-ħakim għal-leġenda oħra. Imma qabel ma mmurru għal-leġenda, din id-darba se nurikim xi ħaġa. Ejwa, hawnhekk qegħdin ġewwa ir-raħal tal-arb, raħal kwiet u raħal sabuħ immens. Imma hawnhekk qegħdin nara. Quddiem id-daħla ta' iċ-ċimitirju kif u kif il-kappella li ser nitkellmu fuqha. Ejwa, u sejja ħanidħlu ġewwa ħanaraw din il-kappella. Tlakna. Ekku tfal, qegħdin taraw warajja, arawha. Dik il-kappella li ġiet ikkumbinuta mal-leġġenda tal-lum, il-Madonna Taż Żejt. Issa, insomma, ħankopru. U jiena ħanoqgħod hawnhekk. Nirrelaxja naqra fil-kampanja għax hawn sabu eħdu għawiet faċċota u ħanoqgħod hawnhekk bil-kwiet u ħanoqgħod nismaki insomma. Ejwa, suppost ħajtuni ma nafx jgħidu lim dawn, ħanola fejn huma. Waddab li floor manager jew xejdu li waddab. Għallu, doni nifsu għaw, suppost. U għallu għaw. U nismaki. Ħallejkim. Għallu kummara ħan nismaki minn għaw. Ejwa. Ħana jaħdimx don issa. Issa sawa. Hello. Hello, għat-tisbana ġulojna. Zeppi, int fejn int? Jgħet, ħdajn il-kappella Taż Żejt. Dik li ħataqraw intom fuq għal-lewm. Tajjeb, laqwa la tismana u toqgħodx ġo x-xemx. Tejnu jgħet hemm jew. Seppi! Jena għawijek maġolina! Sawa. Oqgħod hemm oqgħod għal kwietto. Kompli ġolina. Għan ismaki mjen minn fuq dawn għaw ma nafx jgħidu l-imto ta'wum li għaw il-floor manager. Xi ħaġa phones naħseb. Ejwa, headphones. Kemm jaf, Zeppi? Tfal, l-lum ser imorru f'post ieħor ġewwa Għawdex, din id-darba l-leġġenda hija bbażata fuq ir-raħal pittoresk tal-Arb. Ġolina! Jien naf fejn l-arb! L-arb fejn hemm il-Knisja ta' Tapinu! Iva, imma l-Arb jiġi eżatt wara Tapinu u wara ħal-kwiet. Fih kien joqgħod dak li nsibuh bħala French tal-Arb. Iva! Anke dan il-klima! Dik kelmita għal-Madonna biex tibni l-Knisja ta' Tapinu! Bravo, Tino. Tallem jiet. Dak Seppi jgħidhom li dawn l-affarijiet! Ejwa. U morna u kien morna. Tiftakar tejnu. Nissa aħjar nibdew. Il-leġġenda tal-lum jisimha il-Madonna Taż Żejt. Lejn birbuba, in-nies ftit li xejn kienet tersaq, dawk li nħawi kienu l-bogħod u l-mogħdija lejhom twila u kollox kienu saram. Ġolina x'muslu! X'kien u sara xejn fisru! Mela, biex tifhmu aħjar ħanaqra differenti. Dak li ħawi kienu l-bogħod u l-mogħdija lejhom twila u kollha tfixkilhom kwiet. Bil-kemm kont tara ruħ. U l-att tal-oru fl-hawn u lem kont toddhom fuq is-swaba tidejk il-waħda. Zom! ħanara x'nefexxew! Jiġifieri kien hemm 5 biss! Maħna xemmew? Ħallew! Għax kellu bini u farmhouses. Tino u Zeppi, veru li mhux bħallum imma mhux 5 biss kien hemm. Toddhom fuq idejk waħda tfisser li kien hemm ftit ħafna. Inkomplu. Forfa minn dawn kien joqgħod tifel mar-radi. Aktar fis-sodda minni fuq saqaħ, darba f'jum xemxi tas-sajf, għam qisu qatt ma kellu xejn. Ommu ferħet u ħadetu magħha fuq il-qija fl-għalqa
li kellhom fuq ir-riħ ta' wiet il-kbir. Kemm qabeż u għola fuq l-andar? Għandar! Dok fejn jiġi ġulina! Tejnu! Għandar! Kun biċċa ort li jkun prepara l-bidwej biex jaħdem il-qam. Dik hekk jgħidula! Zeppi, intkellem waħda naħseb! Għalli jużgur li għallej. Imma l-lum nejn ħabajb izmen, ħabajb izmen. Komplejna. It-tifel qatt ma kien mar f'dak il-beraħ, siġar kbar u żgħar, wart aħmar u isfar, għasafar isiru. Kemm kien sabiħ dak il-bar bla qis? X'int kifel? L-ewwel hekk li morġu għal-għalma! Issa tgħid li morġu bar? Le, Tinu. Bar hija kelma flok kampanja. Allura marġa l-kampanja. Fimt issa? Ejwa fim! Għal iktar minn sija, it-tifel baqa' f'dik l-għaxqa jilgħab u jinbex il-ħmara bit-tiben. Manżol ix-xemx imma ejja ntelaq. Iżda la ommu u laqas missieru ma taw każ. Ma kienx l-ewwel darba li wara li kien jilgħab imur jistrieħ ma l-Ave Marija refew mix-xogħol. Ġulina! Ma l-Ave Marija! Jiġifieri, ma s-setta oxja! Bravo, Tinu. Ekko tejnu! Aħna fl-andojk, dok illa l-oċtana ħabajb. Mela, ma l-Ave Marija waqfu mix-xogħol u sejħulu biex jirkeb fuq il-ħmara. It-tifel iżda ma weġibx. Ommu nħasdet ħadnitu magħha u telqu lura lejn id-dar. Pass aktar manġel mis-soltu. Il-missier jiġbed il-qoddim minn ras il-bima u l-om timbotta b'kemm kellha saħħa minn wara. Miskej! Xieġi! Ma tkellimx! Ġuli, ngħid biex iġuru! Ma nafx Tinu. Ħankomplu u naraw. L-om talbet bil-ħniena, Madonna ħarrisuli m'għandix ħliefu u ma triq tikbi quddiem in-niċċa li kien hemm ftar fil-wiet waqfu. Il-mara inxtetħet għall-kubtejja u reġgħet talbet. Madonna, jekk kien fejjaquli nixellek kuljum imnara żejt. Miskej, Ġulina! Imnara żejt ċitkom! Imnara żejt fisser mużbieħ ta' żejt. U l-leġġenda tkompli li l-għada it-tifel stejqer u ftit jiem wara fiq. U l-om kuljum kienet tinżel ħdejn il-niċċa u tixel iż-żejt lill-Madonna. Sena waħda waqa' fuq għawda xagż kbir, xita m'għamlitx, iż-żebbuġ nixef u żejt ma kellu ħadd. Qalba nafset ma kienx taf xa taqbad tagħmel. Darba waqt li kienet riqda ħolmot li rat il-Madonna. Mara twajba qaltilha, la ssewwiġ qalbek, żejt ikollok kemm trid. Mur fejn in-niċċa tiegħi, ħaffer fl-art bidejk u meta toħroġ il-ħama. Il-ħama! Zom! Ħama xenu! ħabajb tejnu? ħama! Huwa tajn tejnu tajn! Mela, qaltilha, ħaffer l-art bidejk. U meta toħroġ it-tajn imla l-imnara wixel. Qis li tieħu biss kemm teħtieġ u żejt fl-imnara ma jonqos qatt. Il-mara għamlet kif qaltilha tagħmel il-Madonna fil-ħolma. Ħaffret ħofra fl-art u minna beda ħireġ maqut ħama qisu żejt iswed. Dok kif Ġulina! Jien jieku kien nobża mur! Hi wkoll staġbet u beżett, imma ma naqsitx minn kelmita u kuljum baqgħet timla minn dak iż-żejt u tixel l-imnara tal-weda. Ix-xnija ġriet m'għawdex kollu u n-nies marret bih ġara biex taraw tixel dak il-miraklu. Kif edna qabel għawdex kollu dik il-ħabta waqa' fagż kbir u n-nies lanqas kellha għaxja ta' lejla. Ma kellix għal-lejla! Le, Tinu, in-nies lanqas kellha għaxja ta' lejla tfisser li n-nies kienu foqra ma kienx baqalhom flus. Anke l-ħatab kien naqas u ma kellhomx ta' fuq xi sajru. U lanqas biex jixellu d-dawl ġo djarhom. Ejwa ħabajb, għax qabel bil-lampa kienna naraw, allura rridu żejt. Dik iżeppi bosta lek ġrew għal taħt in-niċċa u flok talbu imlew ġarar kemm felħu u ma tawx bidena twiddib ta' dik il-mara. O xaru għaza! Suppost titlob u tieħu kemm għandek bżonn! Għax hekk għandek il-mara biex hekk! Imma Tinu,
kultant in-nies ma taħsibx għall-futur. Lejl wieħed in-nixxija ħadet in-nar, kulħadd werwer u daħal f'qoxortu, sar ħafna tal, imma n-nar baqa' jaqbad għal bosta jiem. Meta fl-aħħar intefa' in-nixxija taż-żejt ma kienitx hemm aktar, floka kien baqa' biss ġmied ġebel u nixfa bla tmiem. Rajtek xallu! Rajtek kemm jien irrabjat kieku nista! Tinu, ikkalma, kalma. Ħanaraw ser jiġri. In-nies tniktet u biex tpattija r-reba tagħha ħdejn in-niċċa bniet kappella. Tgħidx kemm wedi saru biex iżejnu artala. Quddiem ix-xbija tal-Madonna iżda xejn ma kien jisbuq l-imnara ta' dik il-mara. Ma naqset qatt tixel lanqas wara li mietet. Ma min-nixxija taż-żejt iżda ma kien fadal xejn fit-tifkira. Għax kuljum in-nies twajba ta' dak l-inħawi beqgħu jixelu l-imnara xbija ħajja u dejjema tal-għoża tal-imħabba li niesna dejjem kellhom lejn minnu matub u anqas xortjat. Għaj maġulina! Kemm qed inkunu sbieħ dawn il-leġġendi! Imma llum irrabjajt tejta għax kienu egoisti nies! Toqgħodx tinkwieta Tinu. Importanti li aħna u intom tfal ma nkunux hekk, irridu naħsbu f'ħadd ieħor u naqsmu ma' xulxin. Mela tfal, aħna ser iħallukom u narawkom darb'oħra. Ciao ciao, ciao Zeppi! Saħħa ġolojn u ħoħsieb! Minn din il-leġġenda u kontom imma ma Zeppi biex infittxu fejn kienu dawn l-affarijiet li semmejna. Insomma, sar l-ħin biex immut narawkom tfal u tinsewx ejdu li xi ħadd kbir li hemm id-dar tagħkom biex tiktbulna l-kummenti li tixtiequ tgħidulna. Ċaw ħabbuljen, ċaw Zeppi, intux ma tiġi tkalorrej, ċaw! Saħħa Tinu, jien daqt niġej mistennew għax daqt idduqla f'Marija u jkellna morru nieklew. Insomma, asmaħ bjek, jien għeddilkim li din hija l-kappella, ix kemm ifiru instamet fil-leġġenda li smajna. Isemewni u kien. Din il-kappella wara li bniet u ġiet ikkombinata mal-leġġenda il-Madonna Taż Żejt, din kienet tittuża bħala l-ewwel knisja parrokjoli li kellim ġewwa dan ir-raħal tal-arb. Mela, insomma, ħankomplu jiena ħammu għax issa ġej il-ġuħ. Nisperaw li jħaddu pjaġwejr, u tgħallimtu xi ħaġa. Il-kumpliment ma baqa' li xnejdilkim li f'moħħkom hemm u saħħa dejjem għalikim. Beta Entertainment Theatre Academy.